Malta tagħna l-koll. Dan huwa l-programm elettorali tal-Partit Laburista. Roadmap ċar ta' fejn gvern ġdid irid jilħaq fil-ħames snin li ġejjin. Programm ta' ħidma bbażat fuq 20 priorità. L-20 priorità li l-aktar jaffettwaw il-ħajja tiegħek u ta' familtek. L-oġġettiv primarju ta' gvern ġdid fil-politika tal-enerġija huwa li jassigura kontijiet tad-dawl u l-ilma orħos u arja ktar nadifa. Gvern ġdid iraħħas il-kontijiet tad-dawl b'medja ta' 25% u dawk tal-ilma b'5% għall-familji u n-negozji. Jaqleb il-ġenerazzjoni tal-enerġija minn żejt tal-gass biex ikollna arja aktar nadifa. Gvern ġdid jagħlaq il-power station tal-Marsa u jneħħi ċ-ċumnija l-antika ta' Dellimara. Jiżdiedu l-iskemi ta' għajnuna l-xiri ta' pannelli solari u tingħata opportunità ta' investiment f'pannelli solari anke lil min m'għandux post f'daru. Dan huwa l-programm ta' ħidma li qed iressaq quddiemkom il-Partit Laburista. Programm ta' gvern ġdid li se jwassal għall-bidla fid-direzzjoni biex Malta tkun tagħna l-koll.